Dan huwa l-ewwel għaluq snienek li mhux se nkunu qed niċċelebrawh flimkien. Hekk kitbet Isabel Bonnici John Paul Sofija f'messaġġ fuq Facebook, hekk kif fit-13 ta' Awwissu iju jibsa ħafna liha. Peress li l-ewwel darba li iju John Paul mhux se jkunu qed jiċċelebraw għaluq snienu flimkien. Isabel sostniet li l-unika rigal li seta' tagħti lil bina kien li tixed fil-qorti għall-ewwel darba fl-inkjesta pubblika. Komplet tgħid li se tkompli tiġġieled sabiex il-postijiet tax-xogħol ikunu iżjed siguri u li se tkompli taħdem sal-aħħar nifs ħajjita. Fil-messaġġ tagħha talbet lil John Paul sabiex jibqa' magħha biex kun tista' tibqa' miexa l quddiem u tagħmel lil bina gburi biha. Isabel talbet lil kulħadd biex jiftakru fiha fit-talb tagħhom filwaqt li reġgħet irringrazzjat lil kulħadd għas-sopport kontinwu li qegħdin jagħtuha favur ġustizzja l bina John Paul. Intant wara 7 xhur ta' appelli kontinwi sabiex issir l-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' John Paul Sofija, il-ħamis bdew is-seduti marbuta mal-inkjesta pubblika 3 ijiem biss qabel proprju John Paul jalaq snienu. L-inkjesta pubblika mmexxija mill-imħallef Joseph Zammit Mikien infetħet wara xhur twal ta' pressjoni mill-familja ta' John Paul Sofija, mill-Partit Nazzjonalista kif ukoll diversi għaqdiet akademiċi u NGOs. Il-Prim Ministru Robert Abela kien insista li l-inkjesta maġisterjali kienet biżżejjed. Iżda mbagħad ir-riżulta li l-maġistrat stess ammit li l-inkjesta maġisterjali ma kienitx se tkun biżżejjed biex issir magħrufa l-verità kollha. Fl-ewwel seduta xedu Isabel Bonnici u l-Ministri Clyde Caruana u Stefan Zrinzozzo. Din l-inkjesta se twettaq skrutinju kemm fis-settur tal-kostruzzjoni kif ukoll f'kull settur f'Malta li mhux qed jaħdem b'mod adegwat.